Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi, Byron Camilleri, nieda uffiċjalment is-servizz tal-Pulizija Fil-Komunità, magħruf bħala Community Policing, f'9 lokalitajiet oħra li jinkludu l-Kottonera, il-Ħamrun, il-Marsa, Ħal Tarxien, il-Kalkara, San Ġiljan u Santa Venera. Servizz proattiv fejn il-Korp tal-Pulizija jkun aktar preżenti man-nies, li jkun aktar preżenti fil-komunità, li jaħdem jitfit ma' dik il-komunità, li jaħdem jitfit mal-Kunsill Lokali, mal-entitajiet kummerċjali, mal-qdiet reliġjużi, ma' daw kollha li jgħixu jirresjedu f'dik il-komunità. Qed naraw li dan is-servizz minn hawn u sentejn oħra jkun f'kull lokalità, f'kull komunità madwar Malta b'għawdex. Is-surġent responsabbli mill-estensjoni tal-Pulizija fil-Komunitajiet tal-Kottonera u l-Kalkara spjega li l-uffiċjali diġà bdew b'ħidma biex jidentifikaw żoni li se jiġu sorveljati aktar ħalli tinżamm aħjar l-ordni. Identifikajna ċertu hotspots illi ħanibdew nagħmlu observation iktar spissi fuqhom, jiġifieri il-pajżan mhux ġast ġilassa, aħna diġà qed naraw xi problemi hemm u nippruvaw insolvuhom qabel ma jidħol rapport l-asa. Is-Sindku tal-Marsa, waħda mill-lokalitajiet li se tibda tibbenefika minn dan il-proġett, laqa dan l-iżvilupp u tenna li ftit ġimgħat diġà ġiet stabilita linja ta' komunikazzjoni diretta bejn il-Pulizija u ċ-ċittadin. Għanuna wkoll fuq karozzi abbandonati, għanuna fuq sitwazzjonijiet oħra fej forsi kellna xi problemi anke fil-playing fields u prattikament għandek il-Pulizija viċin tal-Kunsill Lokali, xi ħaġa li kodna ilna nixtiequ u xi ħaġa li qed issir realtà. Il-Kummissarju tal-Pulizija Gafa spjega li l-Pulizija trid taħdem mal-komunità biex il-Korp ikun aktar effettiv f'ħidmietu. Il-Kummissarju spjega li l-assess sekundarji fil-passat ftit kienu jinfetħu, imma issa qed jintużaw bħala uffiċini għall-Pulizija li jaħdmu fil-komunità biex anki hemmhekk ikunu disponibbli li jiltaqgħu man-nies u jgħinu fejn ikun hemm bżonn.